Il-Partit Nazzjonalista qed ikompli juri li lezza biex jiggverna u li l-in mill-partiġjanizmu gvern ġdid nazzjonalista jindirizza u jisolvi ħafna mill-problemi illi ħoloq dan il-gvern. Saħaq dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch f'konferenza tal-aħbarijiet wara d-diskors fil-Parlament li ma diskors elenka bosta problemi li għaddejjin minnhom ħafna nies fil-waqt li joffra diversi soluzzjonijiet għal dawn il-problemi reali. Alex Borch saħaq illi juffoka d-diskors tiegħu fuq dawk l-affarijiet li qed jippreokkupaw il-poplu Malti miż-żieda kontinwa tal-popolazzjoni għal kriżi ta' traffiku u l-problemi soċjali li jġibu magħhom dawn l-ixxus kollha għaliex fi kliem Alex Borch stess problema jekk ma tiġix indirizzata tispiċċa toħloq oħra. Apparti minn hekk fl-istess diskors Alex Borch elenka wkoll 50 proposta għal kwalità ta' ħajja aħjar sabiex jiġi żgurat li jintlaħqu l-aspirazzjonijiet tal-Maltin kollha. Aħna rridu pajjiż fejn il-ħaddiema jaħdmu biex jgħixu u mhux jgħixu biex jaħdmu. Sabiex verament ikonna il-qabża fil-kwalità tal-ħajja u ntaffu mill-ħafna problemi soċjali u sfidi li qed jaffaċċja pajjiżna. Rajna kif il-budget għas-sena d-dieħla naqas milli jindirizza id-diversi sfidi li jaffaċċja pajjiżna. Ma rajna l-ebda forma ta' soluzzjoni konkreta biex nindirizzaw l-uri tal-ħajja, it-traffiku, l-overpopulation u diversi sfidi oħra li huma wkoll ġodda f'pajjiżna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch qal ukoll li dawn il-proposti mresqa qed jikkonfermaw li Partit Nazzjonalista jinsab lezza biex jieħu f'idejh it-tmun ta' dan il-pajjiż bi proposti li kapaċi jbidlu l-ħajja tal-Maltin u l-Awċin kollha, viżjoni fit-tul li fiha l-ebda Malti u Awċi ma jitħalla barra. 50 proposta li huma biss il-bidu tal-viżjoni ta' Partit Nazzjonalista bħala gvern alternattiv. 50 proposta li jmissu diversi ambiti soċjali, ekonomiċi, ambjentali, li nemnu li bihom pajjiżna verament jista' jimxi lejn id-direzzjoni it-tajba. Semmejna wkoll iċ-Child Trust Fund illi hija inċentiva li ser nagħtu lil koppji illi meta jkollhom il-wilt dawn jingħataw 5,000 euro sabiex it-tfal tagħhom mhux tkun injection temporanja meta jitwildu imma jkun investiment għal-futur tagħhom. Min-naħa l-oħra Shadow Minister għall-Finanzi Adrian Delija tkellem dwar kif il-Gvern Malti qed jipprova jieħu l-mertu dwar it-terminazzjoni tal-kuntratt fraudulenti tal-Vitals u Steward fil-waqt li fakkar li l-Gvern tilef it-talba tiegħu ċoe li jieħu l-flus kollha li nsterqu. Aparti minn hekk, Adrian Delija insista wkoll li Robert Abela qiegħed jipprova jitħaq bil-poplu minflok jara li s-servizzi tas-saħħa mweda jiġu attwati f'dan l-ekk msejjaħ l-aqwa budget. Għallilna l-gvern illi it-talba ta' Steward li jieħdu 148 miljon ma ntlaqatx. Ma qallilniex jekk f'dak in-numru, f'dik iċ-ċifra, f'dik it-talba hemm xi 100 miljun tal-agreement, tas-side agreement illi kien sar minn Konrad Mizzi biex anka jekk jaqgħu il-kontratti u tieqaf il-konċessjoni xorta jitħallsu 100 miljun euro. Fuq kollox ma jgħidilniex il-gvern illi tilef il-kontra talba tiegħu. Kien qal, kien wiegħed, kien xedt il-Prim Ministru li ħajġib lura kull solt li jinsterqilna u f'dan l-award ma ġab assolutament xejn. Dalgħodu ftit sigħat qabel ir-replika il-gvern feraħ li tilef. Intant ix-Shadow Minister għall-Ekonomija Jerome Caruana insista li f'dan il-budget kien hemm bosta miżuri li kienu pożittivi u dawn il-Partit Nazzjonalista stess elenkom u wieħed li ser ikompli jibni fuq it-tajjeb, però fakkar li l-Gvern tilef l-opportunità li jindirizza u jsolvi l-akbar problemi li għandu dan il-pajjiż. B'Jerome Caruana jisħaq illi min ħoloq il-problema ma jista' jkun qatt is-soluzzjoni. Sfortunatament dan il-budget reġa' wera li dan huwa gvern li qata' qalbu. Dan għaliex għal sena oħra baqa' ma taniex is-soluzzjonijiet. Bħal kull budget, dan il-budget fih miżuri li huma tajbin, miżuri li aħna tal-Partit Nazzjonalista tkellimna dwarhom,
il-korpi kostitwiti l-imsieħba soċjali, stakeholders oħrajn tkellmu dwarhom, it-tajjeb nirrikonoxxuh. Anzi, rridu nkunu iktar ambizjużi. Però fid-diskors tal-budget erġajna rajna l-aktar prova ċara qudiemna li minħoloq il-problemi ta' pajjiżna ma jistax ikunu li jagħti is-soluzzjonijiet. Matthew Polidano għal Net News.